Aħna se nkomplu għaddejjin bil-programm Kalamita dejjem f'xandira diretta nil-qamiel dawk il-telespettaturi illi forsi għadhom kemm inaqdu magħna issa u se nkomplu b'aktar mistiedna llum għandna programm mżewwa ħafna, għandna diversi suġġetti differenti għalhekk issa għadu kemm inaqgħod miegħi Kane Said li huwa manager għall komunikazzjoni fil-Fondazzjoni Lob b'Responsabilità. Kif konna qegħdin nitkellmu illum hemm ħafna diffikultajiet ukoll kultant illi nintaqgħu magħhom dawn li għandhom speċjalment vizzi illi kultant ma jkunux kontrollabbli. Għaliex jiena niftakar l-ommi kienet jiġi s-sibt u tittilab dak is-sixpence jew ġi soldi dak iż-żmien lottu. Niftakar kien hemm il-ver labtom li dawk iż-żewġ numri llum u jekk kienet tinsihom għid li s-sibt. Imma kien ikollhom ħanajtek fuqhom nista' nitkellem, kien ikollha dawk iż-żewġ soldi, ma tixtaq biżhom, imma llum jekk ikollok persuna miegħek li forsi il-kontroll m'għadux f'idejha ta' kif issalva l-flus sal-aħħar ta' xahar għaliex għandha vizzju tal-lob. Kemm huwa diffiċli li tgħix ma' persuna li tittoqgħod tikkonvinċiha biex tirregola il-flus tagħha, tkun taf tagħmel budget tajjeb tal-flus tagħha. Kemm huwa qiebes illi jgħixu ma' dawn in-nies illi ma jkollhomx kontroll ta' flushom. Nsellimlek Veronika, nsellem lill-tim kollu wara Kalamita, nsellem lit-telespettaturi wkoll. Iva, illum il-ġurnata l-attività tal-lob tal-azzard m'hemmx għalfejn neħbew wara subgħajni attività li torbot magħha diversi riski. Riski finanzjarji, riski soċjali, tiġi darek mal-ħajt mhux biss finanzjarjament imma anke nisimgħu każijiet fejn jitilfu xogħolhom in-nies u jitilfu il-proprjetajiet, jitilfu il-benesseri tagħhom. Li persuna tinduna li il-maħbub jew il-maħbuba tagħha għaddejja mill-vizzju, illum il-ġurnata rridu nifhmu u rridu ngħaddu, Veronika. Huma ċirkostanzi li jorbtu magħhom sfidi kbar, dieqa u mhux faċli kif se titkellem, kif se tapproachja persuna li tkun għaddejja mill-vizzju tal-lob tal-azzard. Kemm għandna noħduha kmin din il-biċċa xogħol biex aħna forsi nibdew inwissu lil dak li jkun qiegħed jgħix magħna, forsi jkun ir-raġel, jista' jkun it-tifel, jista' tkun bintek. Meta tara forsi qiegħda tilab u qed forsi dil-ġimgħa labet 10 euro għal-mod ġiġi moħra labet 20 u di tibqa' tila. Meta nibdew naraw li il-kontroll iżu qed jitlaqilha minn idea. Meta dak l-individwu li jkun qed jgħix magħhom għandu jieħu ir-responsabbiltà u jgħid illum irid ngħidilha xi ħaġa, hemm bżonn inwissiha. Ara, il-lob tal-azzard, Veronika, hija prattika, attività li faċilment tista' taħbiha. Konsiderax ma jkunux jafu. Nisimgħu b'ħafna każijiet fejn il-partners jirrealizzaw li l-maħbubin tagħhom qegħdin darhom mal-ħajt fl-aħħar nett, jiġifieri meta ma jibqax flus fil-but, ma jibqax flus għall-affarijiet essenzjali għall-ulied. Allura importanti li jekk aħna l-partners tagħna jipprattikaw l-attività, importanti li nħampqu biex jipprattikaw b'responsabilità, kontroll ta' flus u kontroll ta' ħin. Imma ikun hemm każijiet fejn il-persuni kulħadd uman, Veronika, li jiżżersqu mir-responsabilità u jispiċċaw f'sara. Jiena nixtieq ngħaddi l-messaġġ l-ewwel u qabel kollox li l-ivvizzjat għandu bżonn is-support. Imma il-persuni tal-madwar għandhom bżonn is-support ukoll. Għax kemm ħaddem tiġġebbet il-paċenzja. Ekku. Issa rridu napproachjaw il-persuna l-ewwel ħaġa b'empatija u kemm jista' jkun inwasslu l-messaġġ li aħna għandna l-benesseri tal-persuna verament tal-qalbna u ħankunu qegħdin nissapportjawha. Ekku. Issa, importanti ngħid ukoll li huwa
importanti ħafna li il-persuna li tkun għaddejja minn saram tifhem li qiegħda ġabet il-familja tagħha f'saram, ġabet il-familja tagħha f'inkwiet, għandha l-vizzju u tifhem ukoll li għandha bżonn is-support. Hemmhekk il-persuni tal-madwar ikunu jistgħu jitkellmu mal-persuna aħjar u jkunu jistgħu jipprovdu s-support ukoll aħjar. Importanti, Veronika, li ma napproċċawx il-persuna bi kritika ħarxa li kemm jista' jkun ma nimbuttawiex fejn hi ma tridx tiġi mbuttata, nadruha, nifhmuha u kemm jista' jkun nippruvaw inġeluha tifhem li tfittex is-support. Support minn terapisti, support minn counselors, psychologists, psychiatrists, illum saħansitra ukoll gruppi li jipprovdu s-support għal min ikun ivvizzjat bil-lob tal-azzart eċċessiv. Allura rridu ngħadru, rridu nkunu nuru empatija, imħabba, forsi nissuġġerixxu lill-persuna tatwa attivitajiet alternattivi għall-lob tal-azzart, jiġifieri biex il-persuna tneħħi minn moħħha ċertu tentazzjonijiet li jwasluhom biex jilagħbu l-flus. Anke forsi iġaluhom jien naf ta' madwarhom, forsi anke jaqbdu xi jien naf xi hobby jew inkella xi sports biex inti dawn l-ewwel importanti li nagħmlu kif qed tgħid inti kemm jista' jkun noħduhom bimħabba u bil-kelma tajba x'il-qawl Malti jgħid bil-kelma tajba toħroġ il-far minn ġod toqba. Ġifieri da bħal meta jkollok tifel u qed jagħmel xi ħaġa ħażina inutli tgħajjed miegħu għax aktar tħarxu u aktar se tbuttaħ il-bot minnek, allura importanti li l-attitudini tagħna ma' dawn in-nies ikunu wieħed kif qed inti ta' mħabba u Veronika, u nikkrejaw nitgħallmu noħolqu dawk il-boundaries. Iva. Jiġifieri kemm jista' jkun inti tini 50 euro issa jiena naf x'għandi nagħmel bihom, kemm jista' jkun boundaries finanzjarji u anke aħna l-persuni tal-madwar jekk hemm bżonn li nfittxu support ta' counseling, etc., kemm jista' jkun insibuh. Veronika, is-soċjetà tipprovdi s-support. Il-Fondazzjoni Lob Responsabbli permezz tal-linja ta' support nazzjonali tagħna 1777. Erġejdu bil-mod dan in-numru? Ekku 1777 kif inhu imniżżel fuq l-iskrin ukoll fuq il-faxxa. Kemm jista' jkun nużaw dan is-support, nieħdu ċertu informazzjoni li għandna nieħdu u il-Fondazzjoni tipprovdi wkoll ċertu servizzi ta' support li jkunu intiżi għal min jaċċetta li għandu vizzju u min jaċċetta li għandu bżonn is-support. Irridu nkunu preparati bħala persuni tal-madwar ukoll f'ċertu sitwazzjonijiet ta' relapse. ċertu sitwazzjonijiet fejn il-persuna jkun għaddej minn irkupru, Veronika, u jaqaf tentazzjoni partikolari u jerġa' kif jgħidu l-Ingliżi back to square one. Back to square one. Jiġifieri nkunu kif qed tajjeb ħafna inti fil-bidu tal-intervista, paċenzjużi, mhix faċli. Mhix faċli, għax li tara l-familja forsi anke lilu li dak ibatu. Hija diffiċli. Huwa suġġett sensittiv ħafna, imma ikun hemm każijiet pożittivi u każijiet fejn l-irkupru jkun ta' suċċess. Kejn, nixtieq għandna ħafna aktar ħin imma wasanna biex nagħlqu din ir-rokna flimkien. Jiena nfakkar it-telespettaturi li qegħdin jarawna jekk forsi hemm xi ħadd li ta' fuq ħbieb jew nkella tal-familja u tixtiequ għajnuna ċemplu lill-fondazzjoni in-numru huwa 1777 għaliex għajnuna ser tirċevuha żgur. Ibqgħu magħna għaliex Kalamita jkompli.